Tul 12 xahar tas-sena li għaddiet, l-Awtorità tal-Istandards ħarsin Soċjali għamlet 2172 ispezzjoni fid-djar tal-anzjani fost oħrajn biex ikun assigurat qoti ta' servizz adegwat lill-anzjani fost oħrajn. Minn dawn l-ispezzjonijiet, l-Awtorità ħarġet aktar minn 1500 kundizzjoni għal liċenzjar u rakkomandazzjonijiet dwar l-istruttura, il-kwalità tal-ħajja, l-immaniġġjar tas-servizzi u l-attivitajiet organizzati. Dan intqal mill-Ministru l-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia waqt mistoqsija parlamentari f'seduta parlamentari. Dan il-monitoraġġ mill-Awtorità tal-Istandards ta' ħarsien soċjali jara li s-servizzi li ngħataw l-anzjani fiċ-ċentri ta' matul il-jum u fid-djar tal-anzjani jkun tal-ogħla livell. Wieħed minn dawk li wettaq l-ispezzjonijiet spjega ma' One News li tul il-pandemija żdied aktar il-monitoraġġ. Dan anke fl-isfond tal-pandemija. Aħna minnaħa tagħna bħala assessuri konna mmorru naraw li dawn qed jimxu mal-protokolls li ħriġna u fejn kienu qed jiżgaraw x'inhaqa ngħinuhom biex jiġu fuq it-triq it-tajba kemm jista' jkun is-servizz jimprovja. Zeg Valletta kompla jgħid magħna kif meta jsibu servizz li mhux qed jitħaddem sew l-assessjaturi jagħmlu rapport u jaraw li s-sitwazzjoni titjieb. L-assessjatur spjega magħna kif ix-xogħol ta' monitoraġġ li kien isir qabel il-pandemija ma waqafx, hekk kif xorta boqgħu jaraw li s-servizz li ngħata fid-djar tal-anzjani fost oħrajn ikun tal-ogħla livell. Għajna naraw ovvjament li l-istandards fejtlu struttur, maniġġjar tal-home, ikel, is-servizz li jtuhom baqa' tal-ogħla kwalità. U fejstajn ovvjament nejnu l-service provider biex dan it-tir li għandna ħna li jieħdu l-aqwa service possibbli jilħuh.